Nsellem il-telespettaturi kollha ta' EGAF4U. Nilqgħukom għal dan il-programm, programm edukattiv, informattiv, issinna dawn il-ġimgħat flimkien. X'inhu l-iskop? L-iskop huwa li nagħlmu t-telespettaturi kollha, iċ-ċittadini kollha, kbar u żgħar, fl-użu ta' servizzi elettroniċi tal-Gvern. Għamlu l-ħajja iktar faċli għalikom billi titlu fil-website www.egaf4u.org.mt u minn hemmhekk taraw firxa wiesa ta' dawn is-servizzi li intom il-kumitata djarkom 7 fil-ġimgħa 24 siegħa kuljum tistgħu taraw u tigwadanjaw dawn is-servizzi kollha. Nfakkarkom ukoll qegħdin bħalissa nilqgħu applikazzjonijiet għal korsijiet biex titalmu aktar kif tużaw dawn is-servizzi miċ-ċentri tal-komunitajiet tagħkom. Il-korsijiet blisem ta' EGAF4U. Għal daqstant irċivejtu fuljet ġewwa d-dar ftit tal-jimilu fejn intom tistgħu tapplikaw għal dal-korsijiet. Tistgħu tapplikaw għal dal-korsijiet fl-eqreb kunsill lokali tagħkom jew bil-ċempel fuq it-telephone numbers li qed taraw fuq il-fuljet li intom irċivejtu jew saħansitra online. Mejja għandi lil-Karla Meriborċ li tuħsib is-sezzjoni tal-EGAF4U u qabel ma mmorru għas-sezzjoni huwa tajjeb illi flimkien naraw kif wieħed jista' japplika online għal daw il-korsijiet. Fidejk Karla. Kif ġajt inti li ħanagħmlu ħanerġgħu nuru t-telespettaturi kif japplikaw online. Hawnhekk qegħdin fil-website www.egaf4u.org.mt ħaniklikkjaw fuq Community Training. Ħaniskraljaw l-isfel, ovvjament hemmhekk qed naraw it-termini u kondizzjonijiet, ħaniklikkjaw fil-kaxxa ta' hawnhekk u niklikkjaw fuq Register Online. Huwa important li ħafna mit-telespettaturi li qed jarawna forsi għandhom dubju jekk jistgħux japplikaw għal dal-korsijiet. Infakkarkom illi dawk it-telespettaturi, dawk iċ-ċittadini li forsi jaħsbu li m'għandhomx idea biżejjed biex jattendu għal dal-korsijiet, tibżgħu xejn xorta tistgħu tapplikaw għal dal-korsijiet. Ħeġġu l-rabatkom lin-nepotijiet tagħkom, lit-tfal tagħkom biex jitlu fil-website u japplikaw online minn hemmhekk. Dawn huma l-korsijiet miftuħin għal kulħadd taċ-ċittadini kollha. Karla, il-website Register Online jgħidilna? Ovvjament jimlew kull dettall u kemm jikklikjaw fuq submit. Tajb, tajb li nfakru t-telespettaturi, hemm ħafna ħinijiet differenti u hemm ħafna fażijiet differenti. Tistgħu tibdew il-kors tagħkom ix-xahar id-dieħer, tistgħu tibdew il-kors tagħkom is-sena d-dieħla, hemm diversi options differenti li intom tistgħu tabbinaw fl-applikazzjoni tagħkom. U saħansitra l-eqreb lokalità fejn tixtiequ tagħmlu l-kors. U dak huwa l-programm u l-proġett EGAF4U. Permezz ta' dan il-programm qegħdin naslu fi djarkom biex nedukawkom u ninformawkom aktar fuq dan il-proġett u fuq ta' kif tistgħu tiżgħodaw is-servizzi u tagħmlu ħajjitkom aktar komdi, imma aktar u aktar informazzjoni tistgħu tattendu għal dawn il-korsijiet. U fil-fatt niġu issa għal sezzjoni abbinata mal-IGOV illi ħanittrattaw issa suġġetti varjati dipartimenti tal-Gvern wieħed wieħed ħanittrattawhom u nurikom dawn is-servizzi elettroniċi li mill-kumitata ta' djarkom tistgħu ssibuhom hemmhekk. U grazzi għal Karla u l-tim tagħha u l-preparamenti li għamlu ħanġibukom rib ta' dawn is-servizzi. Karla, x'għandna servizz? Kif qed sew inti, illum ħanittrattaw ġis soġġetti li għandhom xi jasmu mal-Kunsillu Lokali. Kif il-Kunsill Lokali jista' jkun iktar rib iċ-ċittadin, kif ukoll ħanurruhom kif wieħed mid-dar jista' ovvjament iħallas iċ-ċitazzjoni online. Ok, ġifieri ħanibdew fuq nota ftit negattiva kif tħallas. Ibqgħu ċerti li hemm ħafna iżjed servizzi illi fiħdan EGAF4U, fiħdan il-website tal-EGAF4U tistgħu ssibu firxa ta' dawn is-servizzi kollha lilkom. Ovvjament ħanibdew. Tajjeb li wieħed ikun jaf imma minn flok, ovvjament jogħod imur jinqala imur il-Kunsill Lokali. Mela, il-ħin huwa prezzjuż illum Karla. U d-dinja hija maġla. Mela għal daqstant ħudu l-parir ta' Karla u ixħallu dak il-kompjuter itlu fl-internet www.egaf4u.org.mt u għandkom dawn is-servizzi kollha miġburin għalikom. Karla. Mela li ħanagħmlu hawnhekk qegħdin fil-website tagħna li hija www.egaf4u.org.mt ħaniskraljaw l-isfel u niklikjaw fuq it-tab Links. Il-website hija faċla ħafna biss tuża, ġifieri kif tidħol fiha u tidħol fuq in-naħa tax-xellu kemm diversi servizzi li wieħed jista' jara. U hemmhekk ġejna fuq il-lista tal-Kunsillu Lokali. Qed
ovvjament, nintroduċu kom mal-konsilli lokali, għax biex najtek huwa l-ewwel sors komuni u qrib għalikom iċ-ċittadini. Mela. Mela, niklikjaw fuq list of all local councils. U hemmhekk tinfetħilna l-website tal-Kunsill Lokali. Ħanażlu kunsill li ovvjament min-naħa tagħna għandna bżonn informazzjoni jew ħanfittxu informazzjoni fuqu. Tażel il-kunsill tiegħek hemm l-emblema ta' kull kunsill imma mbagħad tistgħu tiskrolljaw u taraw il-kunsilli rispettivi li huma tagħkom. U aħna ħanażlu n-naxxar. Niklikjaw fuq fittex. U hemmhekk, ovvjament, ħajdaħħalna fil-website, fil-paġna tal-Kunsill Lokali tan-Naxxar. U minn hemmhekk tista' tiggwadanja informazzjoni u forsi saħan sitra servizzi illi tista' ssibuhom sempliċiment minn dan is-sit. Nfakkarkom, Karla daħlet fil-website tal-igaf4u. Dot.org.mt Iklikjajna fuq links. U hemmhekk. Ħaniklikjaw fuq informazzjoni u hemm diversi informazzjoni ovvjament fuq il-Kunsill Lokali tan-Naxxar. Jinna pereżempju informazzjoni ta' x'għandek tagħmel biex teħles minn skart gof pereżempju, informazzjoni biex inti tagħmel kuntatt mal-Kunsill Lokali. Issa tajjeb li ngħidu li ovvjament is-servizzi li joffri l-Kunsill Lokali mhux kollha qegħdin online. Ġifieri bħal pereżempju jekk wieħed għandu bżonn permess jew kifet inti skart gof, irid bil-forsi mhux ġewwa l-Kunsill Lokali biex japplika għalih. Jew inkellu ovvjament. Għal inqasem informazzjoni ta' x'wieħed għandu bżonn jew x'informazzjoni pereżempju l-karta tal-identità għandek bżonn u dal-affarijiet simili ħalli inti tmur preparat għal da' servizz li inti trid tinqed għalih. Eżattament. Li ħanklikjaw mbagħad ħammorru fuq amministrazzjoni. U hemmhekk insibu diversi servizzi, hemm is-servizzi, hemm aġenda, ritratti tal-kunsill, il-minuti. Ħaniċċekkjaw. Ħaniklikjaw fuq attivitajiet. U hemmhekk ovvjament issib attivitajiet marbutin ukoll differenti. Jiena l-iktar li interessani u kemm huwa importanti wkoll li nitlu fis-sezzjoni Karla tas-servizzi biex iċ-ċittadin ikun jista' jiggwadanja kif ukoll ikun moqdi aħjar fuq livell ta' servizzi lokali. Għax hemmhekk hemm l-informazzjoni kollha. Għalhekk nitlob it-telespettaturi kollha inti minn fejn inti, f'liema kunsill lokali li inti tista' tidħol igaf4u.org.mt tidħol fis-sezzjoni tal-links u minn hemmhekk tagħżel il-kunsill lokali tiegħek u tidħol f'sezzjonijiet differenti biex tiggwadanja dawn is-servizzi li ovvjament qegħdin uħud minnhom online uħud minnhom tista' issib informazzjoni u tmur il-kunsill biex tiggwadanjahom ukoll. Mela ġejna wkoll għal sezzjoni biex ngħidlek oħra li għandha x'taqsam servizz partikolari issa kif tkellmet sew Karla fil-bidu u fl-introduzzjoni tal-programm kif inħallsu iċ-ċitazzjonijiet tal-Warden u xejk. Din hija sistema kemm sejħa il-Local Enforcement Law Enforcement System. U permezz tagħha li l-IS fil-qosor li permezz tagħha tistgħu tħallsu dawn iċ-ċitazzjonijiet minn flok toqgħodu tinqalgħu u tmorru tħallsuhom fil-kunsill lokali tagħkom. Għal da stand ħanorhom kif jagħmlu dan. Karla f'idejk. Erġajna qegħdin fil-website fil-homepage tal-Igaf4u, ħanniżlu l-isfel u ħanerġgħu nafsu fuq links. Ħanniżlu isfelnet u ħansibu Hyperlink LES fejn ħaddaħħalna fil-website. Rajt u hemmhekk tħanna fil-website. Ekku. Kull m'għandhom jagħmlu jitlu Pay a Contravention, jikklikjaw fuqha. U hekk ġejt fil-Local Enforcement System mhux hekk. U hawnhekk għandhom ġiex kaxxi. Għandkom contravention number, li dak ikun tal-warden u hawnhekk għandna sempel tat-ticket kif ikun meta jittieħed mant warden. Alright. U hemm ukoll it-ticket meta inti tieħdu mant pulizija pereżempju. Ġifieri hemmhekk għandek in-numru. Dak importanti dak in-numru li ovvjament trid tiktbu f'dik il-post. Alright. Hemmhekk.
All right? U meta wieħed jaqla ċitazzjoni mant pulizija, irid idaħħal it-ticket u n-number plate. All right. U wieħed irid jafas search now. Ovvjament, meta inti tidħol hemmhekk, ħajgħidlek biex tagħżel jekk biex ħatħallas inti, all right? U mbagħad just inti ħatagħmel biex jgħaddi l-payment. Biex tagħmel dat tip ta' servizzi, irid ikollok credit card jew Visa jew MasterCard jew dak. Okay. Mela, għandna xi presentation ta' kif niggwidaw il-pubbliku in ġenerali ta' kif tagħmilha din il-ħaġa u ta' jeb li ngħidu li din il-presentation li hija step by step biex ngħidlek ta' x'għandek tagħmel biex inti tħallas din il-kontravenzjoni. Tistgħu sibuha mill-website uffiċjali tal-iga4u www.iga4u.org.mt. Hemmhekk nista' naraw getting to the website u mbagħad ovvjament biċċa-biċċa. Ħaniklikjaw fuq pay a contravention. Indaħlu d-dettalji li ikolkom fuq it-ticket. Itellalek il-ċismu kemm tikklikjaw fuq pay contravention. Kif ittieħ il-numru tat-ticket itellalek l-informazzjoni kollha fejn ħadd tal-karozza eċetera kollu. Aha. Kemm hija. Għaddaħħal il-card details. Ovvjament meta tiskadi dawn huma. Ovvjament tibqa' mixja screen wara screen biex inti ovvjament. Li nixtieq ngħidilhom li inti minn ħatakom jistgħu twam l-email address u jibgħatulhom lura apparti li rċevut jgħidulhom li l-payment għadda. Tajjeb, alright, mela hekk tajna ħarsa ta' kif tistgħu tħallsu kontravenzjoni tal-wording jew tal-pulizija permezz tal-website tal-Iga4U. Itlu fija din il-website hemm ħafna informazzjoni. Jekk għandkom xi diffikultà, dejjem tistgħu tibgħatulna email fuq tv@iga4u.org.mt jew saħansitra tistgħu titlu fil-website u din il-preżentazzjoni li għadha kif għamlet Karla tistgħu tniżluha għall-benefiċċju tagħkom ġewwa d-dar. Waqfa żgħira, ibqgħu magħna għandna aktar items interessanti fil-programm, waqfa żgħira riklami. Fil-programm fakarkom qed nissegwu dan il-programm edukattiv informattiv Iga4U. Kunu magħna f'da sensiela ta' programmi kull ġimgħa biex titalmu aktar mid-dinja tat-teknoloġija. Kif tista' tagħmel il-ħajja tiegħek aktar komda permezz ta' servizzi elettroniċi tal-Gvern. Flokta tmur fid-dipartimenti differenti faċilment www.iga4u.org.mt itlu fiha u ssibu sensiela sħiħa ta' servizzi elettroniċi kif ukoll servizzi governattivi fuq l-internet illi minn hemmhekk tistgħu tużawhom il-kumdità ta' djarkom. Sebatin fil-ġimgħa 24 siegħa kuljum. Fil-fatt, niġu issa l-sezzjoni oħra interessanti, sezzjoni flimkien ma' Alvin Paċ illi ħajatina tech tips. Tips importanti fuq it-teknoloġija, kif tistgħu tużaw il-computer, l-Internet Explorer, programmi differenti kollha fuq il-computer ta' dar tagħkom. Ninaqdu Malvin. Inselmilkom u nilqakom għad-dissezzjoni Tech Tips. Illum ħankun għadin nitkellmu fuq l-Internet Explorer. Ħanejdilkom kif tagħmel homepage, kif tiddilitja il-browser history u kif tinejbilja il-content advisor. Immorru fuq Start. Infittxu l-icon ta' Internet Explorer u nafsu klik fuqha. Kif qed taraw, jistgħu morru fuq Tools. Għal minn mandux hemm ir-right mouse button fuq. U jikklikja fuq menu bar. Imorru fuq Tools u ninżlu Internet Options. Fejn taru highlighted bil-blu nistgħu nibu il-URL tal-homepage nixtiequ aħna. Fil-kastana ħanamluha www.igaf4u.org.mt u nafsu web play. Hekk inkunu ssettjajna l-homepage. Issa, browser history. Għal ħafna nies ikun jixtiequ jiddilitjaw il-history tal-browser. Jafsu fuq delete. U hemmhekk għandkom issibu l-affarijiet kollha li xtieq tiddilitjaw. Normalment jaqbel li tiddilitja il-history, il-cookies u l-passwords. U nafsu fuq delete. Issa inti tista' wkoll tagħmel very good ma' ġemp id-delete browser history on exit. Hekk kull darba li talaq l-Internet Explorer jiddilitjalek il-browser history waħdu. U nafsu OK. Kif qed taraw sewa u nisfret jgħidilna
l-browser history ġi deletjat. Issa jekk nafsu fuq homepage, jieħodna mal-ewwel fil-homepage li kunu ssettjajna. Sa, l-Internet Explorer tista' wkoll tibblokkja websites li ma tixtieqx tħalliha tuħri tħol fihom. Billi nafsu fuq tools u ninżlu fuq internet options. Morru fir-raba' tab jisimha content u ninżlu fis-section tal-content advisor. Nafsu enable u ħajitlobna biex indaħlu password li bih ħadd ieħor ma jkunx jista' jħadd il-website tiegħek jista' kemm ma ddaħħalx il-password. Nagħmluh 123 u nagħmlu hint biex jekk ninsuh kunu nistgħu niftakru x'għamilna. U nerġgħu nafsu OK. Kemm morru settings, inkunu nistgħu nissettjaw x'tip ta' websites li din nibblokkjaw. Ndaħlu l-password u mmorru approved sites. Issa fil-każ tagħna ħan nibblokkjaw il-Facebook mela jkollna nikbu www.facebook.com u nafsu never. Issa jekk inti jkollok xi search engine bħal Google jew Bing, x'għad jista' jkitblek Facebook biss u xorta titla, mela ħajkollna nikbu facebook.com u nibblokkjawha u nikbu anki Facebook biss. U nerġgħu nibblokkjaw hekk u nibblokkjajna l-kelma Facebook. Immorru General u rridu nikklukkjaw fuq User can see websites that have no rating. Hemm ċerti websites li m'għandhomx rating, issa peress enable jgħinha content advisor, jistgħu jiġu blokkjati, allora kunu rridu nagħmluhom jidhru. U nafsu apply. Nafsu OK. U nerġgħu OK. Issa ħanippruvawha. Ħanibu www.facebook.com u nafsu enter. Issa, jekk inti ma ddaħħalx password u tafas OK, ħajtellalu error. U jgħidu li l-password li ktibtu huwa ħażin. Ovvjament għax ma ktibniex password. Jekk jikteb il-password u jkun ħażin, jerġa' jiġi l-istess. U jekk jalaqa' minn ma ddaħħal il-password, ma titlax il-website. Issa inti tista' wkoll tħalli ħjaraħħa. Jiġri daħallu l-password darba u tħalli ħjaraħħa dakinhar biss. Din tista' wkoll. Jew tkun biżba l-blokkjata jgħidlek isma' di m'hemmx tiqx blokkjata. U tikklikja waħda minn dawl l-ewwel tnejn. Jew kellha tagħmel u enable għal dak imħin biss. Iddaħħal il-password u tafas OK. U kif qed taraw il-website il-loadjet. Nirringrazzjakom, nerġgħu lura fl-istudio Marej. Lura fil-programm nfakkarkom tech tips ikunu magħkom kull ġimgħa. Jekk għandkom xi diffikultà jew problem fuq il-computer, sempliċement ibatunna email fuq tv@igaforju.org.mt jew tistgħu ċemplu direttament il-Alvin fuq 214-214. Infakkarkom ukoll li bħalissa għandha kampanja sħiħa biex intom iċ-ċittadini età kemm għandkom età, importanti li tapplikaw għall-korsijiet tal-igaforju. Ħajkunu fl-eqreb komunitajiet ta'kom. Għal daqstant, itlu fil-website tal-Liga4U u minn hemmhekk kun tista' tapplika online. Mhux hekk biss, għal aktar informazzjoni tista' iċċemplu fuq telefon number tal-applikazzjoni stess li qiegħda f'idejha bħalissa li aktar tard tarawha fil-programm, kif ukoll tista' tmorru fl-eqreb kunsill lokali ta'kom. U meta nitkellmu fuq kunsilli lokali, pjuttost bil-fors qisna rridu nsemmu id-dipartiment tal-gvern lokali. U fil-fatt miegħi nintroduċi lil-Sur Adrian Mifsud illi ġej mid-dipartiment tal-Kunsillu Lokali. Kunsillu Lokali li ovvjament huma part integrali minn dan il-proġett. Nilqak Adrian? Grazzi lejn tal-istadina l-ewwel ħaġa. Tajjeb, u id-dipartiment tal-gvern lokali kif daħal f'dan il-proġett? Sewwes, il-dipartiment tal-gvern lokali dejjem ikun qiegħed jara proġetti li jkunu kofinanzjati mill-Unjoni Ewropea fejn ikun jista' jgħin l-assoċjazzjonijiet relatati mal-gvern lokali jew il-Kunsill Lokali nfushom. Għal daqstant l-Assoċjazzjoni tal-Kunsill Lokali li nifirħilha li akkwistadna il-proġett u l-finanzjament mill-Unjoni Ewropea applikat mal-iskema li għandna fid-Dipartiment u s-Segretarjat Parlamentari sabiex il-parti li tiġi kofinanzjata mill-assoċjazzjoni tingħata għajnuna mill-gvern ċentrali.
U kien bi pjaċir lift tal-taxxurilu s-segretarju parlamentari Dr. Krissaj għadda propju l-pagament l-assoċjazzjoni ta' ammont sostanzjali minn l-ispiża ħanajdu hekk li kienet saġġor l-assoċjazzjoni mill-but tagħha kieku ma kienx għall-intervent tal-Gvern ċentrali. Nemmnu li b'inizjattivi bħal dawn kunu qegħdin ngħinu iktar is-suċċess li l-ħaq lill-komunitajiet li huwa r-rol tagħna wkoll bħala dipartiment li naraw li ċ-ċittadin jeqdaw aħjar. U propju ma setax ikun proġett aħjar minn dan fejn inti għandek is-servizzi tal-Gvern li huma fuq sistema elektronika permezz ta' proġett ta' assoċjazzjoni relatata mal-Gvern lokali twassal biex daw is-servizzi nagħtaw spint iktar l quddiem. Adrian, jiena wkoll naf li jien teħdimt f'diversi kunsilli lokali fil-komunitajiet qrib iċ-ċittadin. U nifhem ukoll li ovvjament wieħed mid-diffikultajiet fl-amministrazzjoni tal-kunsilli kienet il-volum ta' nies li jitlu biex jieħdu servizzi. Kif jgħin jew kif taħseb li jista' jgħin dat-tip ta' taħriġ dil-firxa wiesa ta' servizzi li issa għamilna available għaċ-ċittadini kollha biex iċ-ċittadin ikun iktar moqdi aħjar mill-lat elettroniku issa u kif taħseb li l-Kunsill Lokali u l-Amministrazzjoni in ġenerali, mhux biss lokali imma l-Gvern in ġenerali, kif jista' jibbenefika minn din il-ħaġa wkoll? Ċertament li proġetti bħal dawn li jkun qegħdin waslu l-ċittadin biex już iktar is-servizzi elettroniċi se jkun qegħdin naqsu sew mill- jgħidu l-kju tradizjonali l-istim fil-departimenti jew l-lum anka fil-Kunsilli Lokali, tal-poplu li jmur li nqala mid-dar l-ħsib ta' d-deċentralizzazzjoni tal-poter kienet li ħanaħdu fil-kuntest ta' Malta li il-poplu f'mir-raħal tiegħu ma jibqax imur il-belt u qed mur il-Kunsill Lokali. Permezz ta' tal-proġetti issa jista' jkun imwasslu biex dak li jinqeda mid-dar tiegħu stess permezz ta' dawn il-portals differenti li jkollu. Nemmnu li bħala dipartiment ukoll ħadna diversi inizjattivi fis-sens li naraw li kemm jista' jkun ukoll hemm uniformità. Għax li kienha xi ħaġa importanti anke f'pajjiż speċjalment żgħir bħal tagħna li ma jkunniex affarijiet li jistgħu dak li jkun ħawdu lin-nies. Allura proġett bħal dan nerġa' nenfatizza jkun qed iwassal biex kien hemm uniformità madwar Malta għawdex u tidħol fuq li manka forsi website li fil-linkja waslu diversi servizzi tal-Gvern tkun tista' tasal biex tieħu servizz komuni u jinfti hemm il-pubbliku. Għax jiena ngħidu kif inhi għalkemm Malta għandha waħda mill-ikbar penetrations fl-Ewropa jekk mhux l-ikbar ta' internet, forsi ikonna nies li mhumiex għaddat u jużaw l-internet daqshekk ta' spiss. U forsi anka proġetti bħal daw jiena ngħidu forsi hemm tifel jew ġuvni li għandu laptop juża daw is-servizzi, forsi minnar ma trid tanka b'servizzi bħal daw tkun tħajjar forsi l-nanna u koll tasal biex tuża l-laptop jew naqqas tifhem is-sistema x'qed tfisser u x'inhi dil-monstru ġdid tal-kompjuter. Iga for you huwa proġett internazzjonali li qatt miegħu diversi komunitajiet kif ukoll diversi pajjiżi. X'qed jagħmel id-dipartiment tal-Gvern Lokali biex jittepja aktar dat-tip ta' proġetti u fondi simili għal pajjiżna? L-esperjenza li qed jara d-dipartiment sew għaw Malta kif ukoll barra minn Malta speċjalment huwa dwar iktar nħarsu lejn l-mudell Ingliż ta' amministrazzjoni pubblika fejn nistgħu naraw li komunitajiet kbar ta' madwar 60-70 kunsill fi żmien ta' sena x'inqabżu għall-sistema elettronika u n-nies qegħdin jużaw iktar dan it-tip ta' servizzi fil-li qed ikollhom skont speċjali kienu rilaxxati madwar 6,000 job li flok tkeċċew in-nies ovvjament qegħdin jiġu investiti fil-komunitajiet u qed joffru servizzi żjed soċjali lill-komunità. Ovvjament huwa fl-interess tal-Gvern Lokali wkoll u tal-Gvern ċentrali li jkollna iżjed ċittadini jimirħu fuq dawn it-tip ta' servizzi. Ċertament. Għax wara kollox naqta' wkoll il-burokrazija li jkollna fid-dipartiment ukoll sa ċertu punt għax permezz tal-elettronika, permezz tal-internet, faċilment tista' tiggwadanja dawn is-servizzi kif kont itnajt qabel jiena sebatijin fil-ġimgħa 24 siegħa kuljum illum il-ġurnata inħeġġeġ it-telespettaturi kollha li qed jarawna illi tapplikaw għal-korsijiet. Adrian, jena nir-ringrazzjak fisem it-tim kollu ta' Iga for you, nir-ringrazzja u koll unsellem il-departiment kollu, kif u koll Dr. Krissajt, tal-għajnuna li dejjem it-tina fuq inizjattivi simili bħal dawn. Niġu issa biex nipromovu aktar il-korsijiet tal-Iga for you. Naf
illi bħalissa wasalna tista' tgħid fl-aħħar jiem tal-applikazzjonijiet ta' dawn il-korsijiet. Inħeġġeġ it-telespettaturi kollha li qed jarawna ġenituri, nisa tad-dar, anzjani, adulti, saħansitra tranki studenti, kif ukoll min għandu business. Dawk in-nies li għandhom business tistgħu tiffaċilitaw ħafna mix-xogħol li tagħmlu intom vis-a-vi mad-dipartimenti tal-gvern jekk tattendu għall-korsijiet tal-Liga for You. Għaldaqstant, applikaw għall-korsijiet, tistgħu tapplikaw billi titlu fuq www.igaforyou.org.mt jew inkella tistgħu wkoll tmorru fl-eqreb kunsill lokali tagħkom jew iċċemplu skont it-telefon number li għandkom fuq il-filjet li jentom irċivejtu. Nfakkarkom ukoll fid-diffikultajiet u problemi li jista' jkollkom fuq il-computers ibatulna email fuq tv@igaforyou.org.mt jew tistgħu direttament iċemplulna fuq 21 4 1 7 8 4 5. Għal aktar informazzjoni żommu handy il-website tal-programm. Itlu fiha għax żgur hemm firxa wiesa' mhux biss ta' servizzi elettroniċi tal-gvern, imma firxa wiesa' aktar minn fejn tistgħu tiggwadanjaw servizzi elettroniċi oħra minn fejn tixtri online, kif ukoll kif tista' ikollok servizzi abbinati għal mal-mobile phone tiegħek. U għal daqstant dan il-programm l-iskop tiegħu illi waslu livell ta' edukazzjoni biex ikollna ċittadini aktar moderni u wisq iżjed elettroniċi. Wasalna fl-aħħar ta' programm ieħor, inselmilkom u nintaqgħu ħallum ġimgħa. Dan il-proġett huwa kofinanzjat mill-programm ta' appoġġ tal-ICT bħala parti mill-programm dwar il-kompetittività u l-innovazzjoni tal-Unjoni Ewropea.